Il-pjazza prinċipali u dik sekundarja tal-Imtarfa se jinaqdu flimkien fi proġett estensiv ta' tisbieħ b'valur ta' madwar 2 miljun euro. Ħabbar dan is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia waqt żjara fuq il-post fejn segwa x-xogħlijiet li qed isiru fuq il-proġett. Ix-xogħlijiet jikkonsistu fost l-oħrajn fit-tneħħija tal-arkati eżistenti li jifirdu żewġ pjazzas biex bekk jiġi spazju miftuħ mill-isbaħ għal residenti tal-lokal. Se jsir ukoll xogħol ta' pavimentar ġdid kemm fil-pjazza kif ukoll fuq il-passaġġi pedonali. Sa dan it-tant se tinbena funtana ġdida bi stil modern filwaqt li se titwaħħal sistema ta' dawl ġdida b'konsum baxx favur l-ambjent. Min barra hekk se jinbena ġibjun tal-ilma ġdid u se jiġi restawrat wieħed diġà eżistenti. Iż-żona tal-parkeġġ fuq in-naħa ta' triq Reġimenti Maltin se tiġi ristrutturata mill-ġdid u se tinkludi wkoll faċilità ta' parkeġġ għal persuni b'diżabilità. Is-Segretarju Parlamentari responsabbli qal kif bħala Gvern qed nibagħtu messaġġ b'saħħtu tal-pjan u l-viżjoni tagħna f'dan is-settur biex inkomplu ntejbu dejjem aktar il-kwalità tal-għajxin tal-familji Maltin u Għawġin. Il-ġenerazzjoni li ser tkun għan-nies fejn it-tfal, il-familji u l-anzjani jistgħu jiġu hawnhekk sabiex jirrekrejaw ruħhom fi żmien il ġej u dak huwa l-impenn tagħna illi nkomplu nirriġeneraw dawn l-ispazji pubbliċi sabiex flimkien inkomplu ntejbu il-kwalità tal-ħajja għar-residenti tal-Imtarfa. Min-naħa tiegħu is-Sindku tal-Imtarfa Kajl Mifsud tenna li minn spazju antik pavimentar mhux adekwat issa se jiġi modernizzat b'żona kbira fiċ-ċentru tar-Raħal li tista' titgawda mill-familji u l-komunità tal-Imtarfa. Munħares il-qoddim biex wara 5 snin ta' ħidma grazzi għal Public Works dan il-proġett jibda jiġi implementat biex kun jista' jitgawda mill-komunità tal-Imtarfa u dawk kollha li jżuruna.